F'rapport dwar pajjiżna fl-aħħar sigħat l-Aġenzija Internazzjonali ta' Kreditu Moody's żammet it-tbassir negattiv tagħha dwar l-ekonomija ta' pajjiżna u għal darb'oħra ma tgħidx ir-rating tagħha fuq Malta. Ir-rating ta' pajjiżna llum huwa ta' A3 meta sa sena ilu dan kien ta' A1. Moody's qed tbassar li għal din is-sena l-ekonomija ta' pajjiżna tikber biss b'0.5% u dan meta fil-budget f'Novembru li għadda il-Ministru Tonio Fenech kien bassar li matul l-2012 l-ekonomija kienet ser tikber b'2.3%. Moody's qalet ukoll li d-dejn ser jibqa' jikber fl-2013 u ser jibqa' ogħla minn ta' pajjiżi oħra. Il-Moody's qed tgħid li l-Gvern għandu strateġija ottimista żejjed dwar id-deficit meta wieħed iqis l-istat tal-ekonomija Maltija, l-ispiża fuq l-Malta, is-sitwazzjoni politika lokali u meta huwa mistenni li d-deficit jikber minħabba li l-pajjiż jinsab lejliet elezzjoni ġenerali. Quddiem dan kollu Moody's tgħid li hemm riskju li matul din is-sena il-Gvern ma jżommx mal-miri finanzjarji tiegħu. Intant fi stqarrija l-Partit Laburista qal li l-Aġenzija Moody's ikkonfermat għal kollox it-tħassib tiegħu li kien ikkonfermat ukoll mill-Fond Monetarju Internazzjonali u mill-Unjoni Ewropea. Jiġifieri li l-Gvern qiegħed jonfoħ l-istimi tiegħu għal din is-sena bil-periklu li jikber id-deficit. Il-Partit Laburista saħaq li s-sena li għaddiet il-Gvern laħaq il-mira tad-deficit sempliċement għaliex naqqas in-nefqa kapitali minn barra fuq il-Parlament il-ġdid u dan minflok indirizza l-ispejjeż rikorrenti. Il-Partit Laburista sostna li huwa ċar mid-dikjarazzjonijiet tal-Prim Ministru li l-Gvern fi ħsiebu juża lob simili jew lob ieħor din is-sena. Moody's tikkonferma wkoll it-tħassib tal-Partit Laburista dwar id-dejn dejjem jikber u li huwa f'dan il-kuntest li jrid jinqara d-deficit, komplet tgħid l-istqarrija. Il-Partit Laburista qal li jekk il-miri tad-deficit jintlaħqu billi jiżdied id-dejn, is-sitwazzjoni ssir aktar insostenibbli fejn illum qed inħallsu aktar fuq imax milli fuq edukazzjoni. Fl-aħħar nett filwaqt li jinnota li Moody's żammew tbassir negattiv tagħhom dwar pajjiżna, il-Partit Laburista jara li tal-anqas din id-darba Gonzi PN ma ħareġ b'attakk isteriku fuq din l-Aġenzija Internazzjonali ta' Kreditu kif għamel ftit tax-xhur biss ilu.